Is-Segretarju Eżekuttiv tat-Task Force ta' Azzjoni Finanzjarja l-FATF irreżenja mill-kariga b'sit ewlieni dwar il-ħasil ta' flus jgħid li din ir-riżenja waslet minħabba nuqqas ta' indipendenza tal-FATF. ACAMSMoneyLaundering.com sostniet li David Lewis ilu li rreżenja mit-23 ta' Settembru li għadda. Lewis kien jokkupa l-ogħla kariga eżekuttiva tal-FATF u kien għadu kif kien marraf li l-kuntratt tax-xogħol tiegħu mal-FATF ġie mġedded bi 3 snin oħra. Iżda fl-ittra tar-riżenja Lewis kiteb lill-kollegi tiegħu qalilhom li jispera li minn ġej floku jintgħażel bil-ħaq kif kien mażulu. Nappella biex il-ħaddiema tal-FATF jibqgħu jkunu professjonali u jaħdmu fl-FATF mingħajr biża' jew favur, kiteb Lewis. Kelliem mal-FATF ikkonferma riżenja tas-Segretarju Eżekuttiv iżda ma kkummentax iżjed dwar dak li kiteb Lewis. L-FATF titmexxa b'sistema ta' presidenza li ddur madwar il-pajjiżi msieħba fiha u bħalissa qiegħda f'idejn il-Ġermanja. F'isem il-Ġermanja hemm Markus Pleyer li huwa l-ewwel wieħed li timexxi l-FATF għal sentejn wara tibdil li kien sar, hekk kif qabel it-terminu tal-Presidenza tal-FATF kien ta' sena. Tom Keating, direttur taċ-Ċentru għall-Istudju dwar is-Sigurtà u l-Kriminalità Finanzjarja f'Istitut f'Londra, saħaq li l-ittra ta' riżenja ta' Lewis tqajjem mistoqsijiet kbar dwar l-operat tal-FATF u jekk din hix influwenzata minn xi ħadd b'mottivi politiċi.